Il-ħadd filgħodu il-Pulizija flimkien ma' uffiċjali mis-servizzi ta' detenzjoni komplow bl-ispezzjonijiet li għaddejjin kontinwament bħala parti minn strateġija ta' prevenzjoni. F'istqarrija il-Pulizija qalet li ġew arrestati 23 persuna li ma kinux qed jgħixu f'pajjiżna b'mod regolari wara spezzjonijiet li għamlu fit-toroq tal-Ħamrun u ta' Santa Venera. Dawn ġew mitkellma mill-Pulizija u ttieħdu minnu fih fiċ-ċentru ta' detenzjoni biex eventwalment jibda il-proċess biex jitilqu minn pajjiżna. Sa dan it-tant, f'din l-istess qarrija, il-Pulizija qalet li jingħalqu il-proċessi li waslu biex persuni li nstabu jgħixu irregolarment f'pajjiżna fl-aħħar ġimgħat diġà m'għadhomx f'pajjiżna. Dawn il-persuni li kienu f'pajjiżna illegalment ittieħdu fiċ-ċentri ta' detenzjoni u wara tneħħom il-pajjiż f'messaġġ ċar favur iż-żamma tal-ordni u l-ħarsien tal-liġijiet ta' pajjiżna.